Il-flotta tal-Arriva se tikber b'36, iżda dawn il-karozzi mhux se jkunu qed jissodisfaw il-rekwiżiti stabiliti fil-kuntratt mal-Arriva. Il-karozzi li ser jidħlu fis-seħħ minn nhar it-tnejn l-għandhom sistema ta' arja kkundizzjonata filwaqt li l-magna u l-kulur tal-karozzi mhumiex bħall-oħrajn. Il-Gvern aċċetta wkoll li l-kumpanija Arriva tqabbad kontratturi privati biex tlaħħaq mas-servizz ta' trasport pubbliku. Fi stqarrija l-Partit Laburista ffakkar kif il-Prim Ministru Lorenz Gonzi u l-Ministru Ostingat fit-tnedija kienu ftaħru li bir-riforma l-flotta tal-karozzi tal-linja kienet se tkun l-aktar waħda moderna fl-Unjoni Ewropea u skont standards Ewropej. Dan kollu issa tar marriħu l-Gvern issa qal li se jissospendi dan l-obbligu biex il-karozzi żejda li se jiġu se jkunu ta' livell inferjuri b'konsegwenza li se jniġġsu aktar. Il-kelliem ewlieni Laburista Joe Sammut qal li minkejja l-ftaħir tal-Gvern issa se jkollna karozzi mingħajr arja kkundizzjonata. Joe Sammut qal li s-saga tar-riforma fit-trasport pubbliku se tibqa' għaddejja biex wara s-sitt bidla il-konsumaturi bl-istess prezz li kienu jħallsu qabel se jibdew jingħataw servizz inferjuri.